Bojan Cmelik, akkużat bil-qtil ta' Hugo Chetcuti, mill-ġdid fil-post fejn niffet is-sikkina li waslet għal mewt tal-imprenditur. Bit-toroq tal-madwar magħluqin, kwieti ferm b'kuntrast qawwi mal-ġen li jikkaratterizza din iż-żona fit-tmiem il-ġimgħa, fid-9 tas-Sibt filgħodu is-Serb ta' 39 sena der għal kollox kalm meta ttieħed fiż-żona fejn attakka lil Chetcuti biex isir l-aċċess kif mitlub mill-qorti. Cmelik tant kien rilassat li kif wasal fil-post dar lejn il-kameras tal-midja li kienu preżenti u għamel sinjal ta' OK b'subajh. Bħalissa hu jinsab għaddej ġuri b'akkużi lil ġimgħa 6 ta' Lulju tal-2018 u attakka lil Hugo Chetcuti b'sikkina li x-xafra weħida kienet twila 40 ċentimetru. L-attakk seħ qrib il-famuż taraġġ ta' Paċeville propju fejn hemm qatt ta' stabbilimenti ta' Hugo u waqt il-ftuħ uffiċjali ta' wieħed minnhom. Cmelik li kien jaf li Hugo sejjaħlu bismu u meta dan dar, is-Serb niffidlu s-sikkina f'attakk li ma damx aktar minn 8 sekondi. Chetcuti li kellu 52 sena miet l-isptar 6 ijiem wara dan l-attakk. Xhieda li kienu fil-post dakinhar tal-każ qalu li ma ntebħux b'dak li kien seħħ u saħansitra ħasbu li Cmelik kien qed jgħannaq lill-imprenditur. Waqt l-aċċess is-Sibt fil-preżenza tal-Pulizija, il-ġurati kellhom l-opportunità jaraw eżatt fejn seħħ l-attakk. Preżenti wkoll minn barra Cmelik u l-avukati taż-żewġ partijiet kien hemm l-imħallef Aron Buġejja u anke Hugo li l-ġimgħa xed waqt il-ġuri li beda din il-ġimgħa u li mistenni jkompli fil-jiem li ġejjin.